Wara l-aħħar elezzjoni ġenerali li għaddiet kienet ħarġet fil-beraħ xibka ta' klientelizmu koordinata mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru, il-Ministeri kollha u d-Dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Email li għandu fidejh One News tikkonferma li l-Uffiċċju tal-Prim Ministru għadu sal-lum qed iħaddem din ix-xibka ta' klientelizmu. L-email intbatet minn Chris Chantar, segretarju permanenti fil-Ministeru ta' George Pulicino, lil Charmaine Gerada, kanvażer ewlenija ta' Lorenz Gonzi u li taħdem f'Kastilja bħala koordinatriċi tas-sistema tal-Customer Care tal-Gvern. Is-suġġett tal-email Charles Vella, data 24 ta' Frar 2012, ħin 8:57 minuta. Chris Chantar jgħid lil Charmaine Gerada li fuq struzzjonijiet tagħha kien iltaqa' ma' ċertu Charles Vella. Charles Vella, magħruf bħala ta' Maħmaħ, huwa attivist nazzjonalist magħruf fil-lokalità tal-Mosta u huwa qrib ħafna ta' Edwin Vassallo. Fl-email, is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru ta' George Pulicino jinformu lil Charmaine Gerada f'Kastilja li Charles Vella għandu żewġ kwistjonijiet mal-Awtorità Maltija dwar ir-riżorsi, l-MRA, li taqa' taħt il-Ministru George Pulicino. L-ewwel kwistjoni kienet dwar trakk li l-MRA ma trix tirrikonoxxi li huwa tajjeb għat trasport tal-ilma għaliex fuq il-logbook jingħad li huwa tajjeb biex inaddaf l-ispiri ta' drenaġġ. Chris Chantar jgħid li għalkemm Transport Malta qed tgħid li dan it-trakk huwa tajjeb biex iġorr l-ilma, iċ-Chairman tal-MRA Anthony Rizzo qed jibqa' jirrifjuta li joħroġ il-permess u issa li jekk Charles Vella il-Maħmaħ jinqabad jista' jiffaċċja sentenza ta' ħabs. It-tieni kwistjoni mal-MRA hija dwar żewġ boreholes li dwarhom dan Charles Vella, il-Maħmaħ, ħaġurament li huma rreġistrahomx għaliex ħaseb li kienu diġà rreġistrati. F'din il-kwistjoni, il-Maħmaħ kellu l-applikazzjoni li daħlet tard għal dawn il-boreholes rifjutata. Chris Chantar fl-email tiegħu lil Charmaine Gerada jgħid li fuq din il-bażi il-Maħmaħ qed ikun kostret jaħdem b'mod illegali. Chris Chantar, is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru ta' George Pulicino, jgħid lil Charmaine Gerada mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru li hu ma seta' jagħmel xejn aktar għal dan Charles Vella, magħruf bħala ta' Maħmaħ, għaliex l-MRA ma kienx qed tieħu l-pariri tiegħu. Fl-email tiegħu Chris Chantar jirrapporta lil Kastilja li l-MRA li taqa' taħt il-Ministeru ta' George Pulicino mhijiex tieħu dak li huwa jsejjaħ bħala il-pariri tiegħu fuq ħafna każijiet. One News fil-jiem li ġejjin se jkompli investiga dan il-każ.